Wara suċċess miksub fl-ewwel edizzjoni fl-2019 se jirritorna il-musical il-kbir Għadu ġej ibbażat fuq il-mużika ta' Freddie Portelli. Fost l-artisti rinomati li se jieħdu sehem se jkun hemm Kevin Borge, Amber Bondin, Debbie Sherry, Luke Dalli u ħafna oħrajn. One News żar waħda mill-provi għat-ħejjiet ta' dan il-musical u tkellem ma' xi wħud mill-artisti. It-tieni u l-aħħar edizzjoni ta' dan il-musical se toffri sorpriżi għal kulħadd, anki għal dawk li diġà raw l-ewwel edizzjoni tiegħu kif qalet Amber Bondin. Għanna daqxej ta' xeni illi nbidlu mhux ħażin, ġifieri dak kull min ħajjiġi l-familja kollha ser tara affarijiet differenti, jekk ser taraw l-ewwel darba ser tieħdu pjaċir żgur, rajtuha diġà u terġgħu tarawha, ħataraw affarijiet illi huma differenti huma daqs iktar entertaining ukoll. Fil-fatt, din is-sena il-musical se jinkludi wkoll atturi ġodda kif stqarret magħna Debbie Sherry. Fl-2019 kont qiegħda bil-qiegħda fil-platea, ġejt nara l-sħabi interpretaw din il-musical eċċezzjonali u issa din is-sena kelli xorti ġejt Majta sabiex nagħmel parti ta' Zja Pawlina. Fost l-atturi se jkun hemm ukoll Manuel Kassar li se jinterpreta karattru li jitkellem bil-Ġermaniż fil-musical li skontu għandu storja msewqa. U n-nies l-udjenza se titħaq. Hemm momenti li se jikbu wkoll, ġifieri daqsxejn bl-emozzjonijiet tilab din il-musical li ma m'għandix dubju li se jieħdu gost. L-attur prinċipali, il-kantant Kevin Borge, ħeġġeġ lil daw kollha interessati sabiex jattendu għal dan l-ispettaklu li se joffri divertiment tal-familja kollha. Inħeġġixkom tiġu għax huwa musical diġà għamilnieh imma ħajkun hemm affarijiet ġodda u huwa musical għall-familja kollha, kulħadd ħajħu pjaċir miż-żgħar sal-kbar, ġifieri narawkom il-kbir għadu ġej. Luke Dalli li wkoll se jkun parti mill-cast ta' atturi f'dan ix-show ta' aktar dettalji. Intikom il-parri li ma titilfuħx għaliex huwa musical naħseb li fis-snin li ġej ħanibqgħu nisimgħu bih. Jekk joġobkom tiġu x-shows ħajibdew nhar is-Sibt it-30 ta' Lulju jibqgħu għaddejjin sa' Santa Marija. Għandna l-aħħar show f'Santa Marija fil-15 ta' Wizzu u jekk joġobkom jekk tridu tixtru t-tickets idħlu www.balzonetta.com jew nkella jew hawnhekk it-ticket office ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi.